Hawnhekk għandna Par Goldcrest. Dawn huma l-iżgħar għasafar tal-Ewropa. U llum ħanaraw ukoll il-Firecrest. Fuq għandna l-Goldcrest, bufula tal-qamar, u taħt għandna l-Firecrest, bufula tax-xemx. Jixxiebħu fil-fatt ġejjin mill-istess familja, imma huma żewġ speċi differenti. Għalkemm jidhru vera żgħar, huma safar adulti, fully grown, u mhux se jikbru aktar tul ħajjithom. Il-ġewnaħ fih ftit iktar minn 5 ċentimetri u jiżnu madwar 5 grammi biss. Saqajhom bħal ta' kull asfur ieħor jibqgħu l-istess ħxuna tul ħajjithom kollha. Għalhekk nistgħu nirringjawhom mingħajr inkwiet li xi darba ċurket jista' jiġihom issikkat. Inkredibbli, kif safar daqshekk żgħar li jisnu daqs karta waħda jfor, ibassu distanzi twal. Jiġu mit-tramuntana tal-Ewropa u ftit minnhom ma qattaw x-xitwa magħna. Iħobbu l-aktar is-siġar taċ-ċipress u żnuber u nindunaw bihom għax għandhom għajta qawwija u vera rqieqa bħal din. Il-Goldcrest għandu wiċċu pjuttost plain u bekk għajnejh jidhru kbar u jtuh dehra aktar doċli. Il-Firecrest, ġmiel ta' sfur u wieħed mill-favoriti tiegħi, għandu marki kontrastużi fuq wiċċu li jagħmluh jidher aktar serju. It-tnejn għandhom troffa tixel isfar fl-oranġo fuq rashom li tagħtihom l-isem crest. Fin-nisa tkun safranija fil-waqt li fl-irġiel ikollha ħafna oranġo. Dan l-oranġo jikxfuh biex jattiraw in-nisa l-bejta jew inkella waqt xi ġlieda territorjali. Meta naqbdu għasafar fi gruppi jew pari, nitilquhom lura flimkien biex ma jisseparawx.